Kumpanija marittima li twaqfet f'Malta sentejn ilu ħabbret investiment innovattiv ta' 4 miljun euro li konsisti fl-aktar sistema moderna ta' stħarriġ idrografiku. Il-prodotti żviluppati jistgħu jintużaw għat-tħammil għal-ħitan tal-mollijiet u ta' strutturi vertikali, kostruzzjoni tal-baħar kif ukoll għar-riċerka. Dan it-tamir jevalwa d-dejta marittima fl-ibħra internazzjonali. Il-fundatur u ċermen eżekuttiv tal-kumpanija R3Vox, Jens Steenstrup, spjega li sentejn ilu meta ddeċida li waqqaf kumpanija tal-manifattura fl-Unjoni Ewropea, Malta kienet il-pajjiż ideali. Been coming for about a year and a half to get to this point from nothing to having a fully functional high-tech company here, all with the help of Malta Enterprise has been critical for us to get to this point. Id-direttur maniġerjali ta' R3Vox Limited, Ruben Kuxkir, istqar li matul dawn l-aħħar 18-il xahar il-kumpanija kienet impenjata ħafna fir-rinnovament totali tal-bini tagħha fl-imrieħel f'impjant ta' innovazzjoni u żvilupp tal-aħħar teknoloġija. Barra minn hekk mexxiet ukoll biex jibnu tim ta' 17 impjegat kwalifikati ħafna li issa huma kompletament immirati biex jibdew il-manifattura u l-appoġġ globali. L-ekonomija blu hija kontributur importanti għall-ekonomija lokali u huwa għalhekk li l-Malta Enterprise qed tkompli ssostni diversi investimenti li jagħtu valur miżjud lil dan is-settur b'saħħtu filwaqt li jkabru l-potenzjal ta' tkabbir tiegħu. L-aħħar statistika turi li s-settur marittimu jammonta għal sa 14% tal-prodott domestiku gross ta' Malta, inklużi aktar minn 22,000 impjieg f'impjieg dirett u indirett. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kert Farrugia, spjega li din il-kumpanija se tipprovdi vetrina globali għal prodotti magħmula f'Malta f'setturi niċċa tal-ekonomija blu. Dak li qed naraw bil-kumpanija R3Vox hija waħda mill-iktar sistemi avvanzati fid-dinja li tagħmel surveys taħt il-baħar. U dak eżatt li rridu nkunu f'dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija l-blu, fejn ikonna lejn Malta l-iktar kumpanija avvanzati b'teknoloġiji l-iktar avvanzati u li allura anka mill-lat ekonomiku nkunu qed niddiversifikaw dak illi qed nofru bħala pajjiż. Minaħa tagħha l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża, Mirjam Dalli, spjegat li din il-kumpanija hija eżempju ewlieni ta' innovazzjoni fl-ekonomija blu li tħaddan l-innovazzjoni u viżjoni li tħares il-qudiem u toħloq karrieri ta' kwalità. Huwa ta' onur li naraw kumpanija bħal R3Vox li qiegħda tinvesti f'pajjiżna 4 miljun euro għaliex tħoss li Malta hija l-pajjiż li verament interessat jiżviluppa aktar din it-tip ta' ekonomija. U ma daw it-tip ta' kumpaniji innovattivi li ser inkomplu naħdmu biex nattiraw lejn il-pajjiż għaliex irridu naraw li l-pilastru tal-Blue Economy ikun wieħed b'saħħtu.